Irridu nkomplu b'din il-pressjoni fuq il-gvern fil-jiem li ġejjin se nkomplu nieħdu l-azzjonijiet. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ħadd wara nofsinhar indirizza protesta nazzjonali kontra s-serqa tal-kwalità ta' ħajjitna fil-Belt Valletta fejn insista illi kwalità tal-ħajja ma tfissirx biss flus, iżda ambjent, saħħa, sigurtà, ġustizzja, iżda l-aktar importanti libertà. Aħna irridu li din is-serqa tieqaf. Ma nistgħux nemnu, ma nistgħux nibqgħu nippermettu li l-kwalità ta' ħajtek tibqa' tkun mittifsa. Bdejna bl-azzjonijiet u maħniex sejrin nieqfu. Bernard Grech saħaq illi f'dawn is-snin taħt gvern tal-Labor Malta spiċċat tħamġet krieħet u mibjuwa għat-tixħim u insista li Malta spiċċat tgerrex il-barra li żgħażagħ li qed ifittxu futur il-bogħod minn xtutna. Ħadd ma jista' jiġħad li f'dawn l-aħħar 9 snin u nofs il-Labor lil Malta ħammiġa, kerraħa u biħħa lil barranin. Biħħa lil sħabu, biħħa lil tal-qalba. Kap tal-Partit Nazzjonalista stqarr illi tant drajna nisimgħu bil-korruzzjoni fl-ogħla livelli tal-gvern illi l-poplu spiċċa jħodha sorpriża meta ma jinkixifx xi skandlu għaliex il-Labor, sfortunatament, spiċċa nnormalizza t-tixħim bl-aħħar waħda jkun l-allegata korruzzjoni fil-proġett tal-flyovers tal-Marsa. Il-Malti jgħid li min jagħmel offa jagħmel qartalla. Il-Partit Laburista tant kien diġà maħmuġ bil-kbir sa minn qabel ma tela fil-gvern fl-2013 lillum bil-kuntratt li jagħtihu kull kuntratt li taw jew li se jkun qegħdin jagħtu ikun sospettuż għax min jagħmel qartalla żgur jagħmel offa. Bernard Grech spjega il pajjiżna jinsab iħabbat wiċċu ma' għoli tal-ħajja rekord li ilna ma naraw bħalu aktar minn 40 sena. Fil-waqt li brabta ma' riformi fil-ġurnalizmu għaddeskriva l-emendi bħala sarima maħal il-ġurnalist. Fil-waqt li insista li Partit Nazzjonalista jrid li l-ġurnalist ikollu dritt illi jfittex ikun min ikun fil-gvern. Jekk dan jonqos illi jagħti l-informazzjoni illi hija ta' interess pubbliku. Fil-waqt li deskriva l-qerda ambjentali ta' pajjiżna bħala sinjal kbir ta' gvern tal-Labor u insista illi jar minn hekk brabta mal-immigrazzjoni Roberta Bela m'għandu ebda pjan. Intant brabta mal-iskandlu tal-Bank Pilatus Bernard Grech tenna illi l-Avukat Ġenerali għandha tirriżenja minnu fih kif insista illi aktar ma ddum ma tieħu dan il-pass aktar tkompli jsir ħsara lill-istituzzjoni tal-Avukat Ġenerali u lill-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Irridu inkomplu b'din il-pressjoni fuq il-Gvern. Fil-ġranet li ġejjin se nkomplu nieħdu l-azzjonijiet għaliex dan huwa gvern tal-ftit. Dan huwa gvern li ħassib li ftit tal-qalba. Dan hu gvern li mhux jiddejja jaġevola lil ftit. Għaliex dan hu gvern li għalik m'hemmx biżżejjed imma tal-qalba hemm iż-żejjed. Francesco Catania, għal Net News.